L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch reġgħet ikkonfermat ir-rating ta' A+ bit-tbassir stabbli għal Malta. Dan filwaqt li pajjiżi bħall-Slovakkja li s-sena l-oħra ingħataw A+ u pajjiżi kbar bħar-Renju Unit, Franza u l-Italja tnaqsilhom ir-rating jew ingħataw prospett negattiv. L-esperti ta' Fitch li huma magħrufa li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd ikkonfermaw li huma qed jistennew li s-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija se tkompli tikber iktar minn dak previst. Fil-fatt, jgħidu li s-sena d-dieħla qed jistmu tkabbir ta' 6% wara l-istima oriġinali kienet ta' 3.9%. Saħansitra isemmu li tkabbir tal-prodott domestiku gross, jiġifieri l-ekonomija, għal din is-sena għandu jlaħħaq 4.7%, ferm aktar minn dak stmat għal programm ta' stabilta għal Malta li joħroġ mill-Ministeru għall-Finanzi. Ir-rapport dettaljat ta' Fitch fuq il-qagħda ekonomika Maltija jinnota l-programm b'saħħtu ta' tilqim ta' pajjiżna u jirrimarka kif Malta kienet l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea li laħqet l-immunità għal virus tal-COVID-19 wara li aktar minn 70% tal-popolazzjoni hi mlaqma. Fitch, Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu rispettat, innutat ukoll l-għajnuna li tal-Gvern pakketti ta' stimolu finanzjarju. Fil-fatt, jingħad li l-miżuri tal-Gvern salvaw l-impjiegi waqt pandemija u jessemmow għadd ta' miżuri fiskali oħra fosthom differiment tat-taxxi li jgħinu biex in-negozji ikollhom il-likwidità. Apparti minn hekk, Fitch tgħid li s-settur tax-xogħol wara reżiljenza li ma bħala u kien hemm saħansitra żieda fl-impjiegi waqt pandemija globali. L-ekonomisti ta' Fitch isemmu wkoll id-daqqa li ħas-settur turistiku minħabba l-imxija, iżda jsemmi wkoll setturi oħra li rrappurtaw tkabbir fosthom is-settur finanzjarju u dak tal-informatika. Fuq il-qagħda fiskali tal-pajjiż, Fitch issostni li minkejja żieda fid-dejn dan xorta se jibqa' taħt dak li kien hemm fl-2011 fi żmien ta' kriżi ferm iżgħar minn dik li laqtet lid-dinja mis-sena l-oħra l-hawn. Fi stqarrija l-Gvern hawnhekk innota li filwaqt li l-Oppożizzjoni ssostni li l-Gvern qed iberba' il-flus u s-sitwazzjoni fiskali mhix sostenibbli, l-esperti ta' Fitch ibassru li d-deficit din is-sena ser ikun inqas milli jbassar il-Gvern u li l-piż tad-dejn nazzjonali se jibqa' taħt il-65% tal-ġid nazzjonali. L-ekonomisti innutaw ukoll kif Malta għaddiet mit-test tal-Manival u kif pajjiżna għamel progress qawwi fit-tisħiħ tal-istituzzjonijiet u l-governanza tajba. Intant fi tweet il-Prim Ministru Robert Abela innota dan ir-rapport ieħor pożittiv xprunat fuq il-proċess maġġel ta' vaċċinazzjoni, pakkett ta' stimolu ekonomiku b'saħħtu u riformi istituzzjonali b'saħħithom. Dan filwaqt li l-Gvern saħaq li dan iċ-ċertifikat pożittiv lil pajjiżna mill-Aġenzija Internazzjonali Fitch Ratings huwa konferma oħra tal-għaqal li bih tmexxew l-ekonomija u l-finanzi pubbliċi f'dan iż-żmien ta' sfida.